Huma bosta nies li meta jiddevertu jagħmlu użu mix-xorb alkoħoliku, iżda jekk wieħed ma joqgħodx attent jista' faċilment isib ruħu fi problema ta' dipendenza. F'Malta x-xorb jinsab f'ħafna aspetti mill-ħajja tagħna u meta wieħed jikkumpara x-xorb ma' sustanzi oħra hija l-aktar sustanza aċċettata. Fil-fatt, studju tal-Organizzazzjoni għall-Iżvilupp u l-Kooperazzjoni Ekonomika sabet li l-Maltin minn 15-il sena l fuq jixorbu ma' 8 litri ta' alkoħol pur fis-sena jew 3 litri birra fil-ġimgħa. Dan l-istazzjon tkellem ma' Mike Orland li huwa manager fih dan is-setqa. Huwa sqar kif l-aċċessibilità tax-xorb hija waħda mir-raġunijiet wara n-numru kbir ta' persuni li għandhom problema b'din is-sustanza. Orland stqar li minkejja li x-xorb huwa aċċessibbli u anke parti mill-kultura u tradizzjonijiet tagħna, din m'għandix tkun skuża biex wieħed jabbuża. Il-kultura mhix xi ħaġa li hija set in stone u ma nistgħux inbidluha. Il-kultura huwa dak li niddeċiedu bħala pajjiż bl-agreement mal-poplu bil-liġijiet tajjeb illi joħloq il-pattern u dak isir kultura mbagħad bil-mod il-mod. Jiġifieri naħseb il-kultura mhijiex skuża biex nibqgħu kif aħna imma hija inizjattiva biex isma' ejja nagħmlu xi ħaġa ħalli għadha bit jkollna kultura differenti. Huwa qal ukoll is-sitwazzjoni unika li d-dinja nsabet fiha fl-aħħar sena ma għenet xejn lil dawk li kienu jew għadhom ibatu bil-vizzju. Spjega kif anke persuni li kienu kompletament qataw il-vizzju tax-xorb sabu ruhom brutina mħarbta u bekk reġgħu daru fuq is-setqa għall-għajnuna. Stqar li l-pandemija affettwat ukoll persuni li qatt ma kellhom problemi partikolari tax-xorb. Xi ħaġa li rajna wkoll bidla fil-pattern kien il-fatt li ċertu nies bdew jixorbu aktar spiss tajjeb imma forsi mhux għax mhux qed jistennew il-ħarġa tas-sibt u l-ħadd tal-weekend pereżempju. Tajjeb allura min kien jixrob fil-weekend biss. Mbagħad jew għamilna il-call online, jew għamilnek, jew biex ħadd fixkun birra xi sibt mhux ħanoħorġu tajjeb, u wieħed beda jitlef ftit l-istruttura tax-xorb tiegħu li dak ukoll finalment jista' jwassal problemi li jiżviluppaw. Orland għalaq b'appell lil persuni li qegħdin jaraw xi bidla fir-rutina tax-xorb tagħhom, speċjalment f'din l-aħħar sena ta' pandemija. Naħseb xi ħaġa li hija importanti hija li nifhmu li l-problema tal-alkoħol tkun preżenti fina mhux biss meta aħna rridu nqumu filgħodu u rridu nixorbu bil-fors. Jiġifieri naħseb l-użu tal-alkoħol għandu jiġi kontrollat tul iż-żmien kollu.